kien raġel għaddejja l-affarijiet tiegħu u nafu li kellu żewġ xogħlijiet, Xandru u Rufu, ma kellux jaqsam xejn mal-istorja li kienet għaddejja, però kien għaddej Ġesu bis-salib u l-purċissjoni tat-tbatija kollha sa fit-triq tal-Kalvarju. U probabbli da Ċirinew waqaf ħalli jara l-purċissjoni għaddejja, jew forsi ma jgħaddi. Min jaf kemm seħet il-mument li waqaf biex jara x'qed jiġri. Għaliex daru fuqu u għabbewh bis-salib ta' Ġesu. Bil-fors, min jaf x'rabja u illi kif tħawwat u kellu jieħdu ma' s-soldati Rumani ma tiċċajtax. U kien għaddej u nimmaġinaħ miexi bis-salib ta' Ġesu u Ġesu miexi ħdejh. It-triq qed jagħmluha flimkien. Naqra dik ir-rabja illi kien qed iħoss għaliex ġie tbatija salib impost fuqu bil-fors. Naqra beda jinduna illi ħdejh kellu xi ħadd speċjali. Ma baqax jara is-salib li kien qed iġorr, imma beda jara lil Ġesu illi kien miexi pass miegħu fit-triq tas-salib. U meta ħadulu is-salib u għabbewh reġgħu fuq Ġesu, naħseb illi kien ġara xi ħaġa f'dawk il-mumenti meta kien qed iġorr is-salib ta' Ġesu. Illi mhux is-salib biss sab fuq daru, imma fehem u ra u skopra min hu Ġesu. Baqa' mixi miegħu u mhux ġarru s-salib biss tal-injam, imma daħal u għamel id-tbatija ta' Ġesu tiegħu. U baqa' hemmhekk u għaraf illi ma jistax jibqa' għaddej għal triqtu meta xi ħadd qiegħed ibati fit-triq tal-ħajja. U dina mhux tagħna ħuti hija l-istorja. Aħna s-salib tagħna mhux inwadbuh il-bogħod minna nixtiequ, imma mhux għalhekk imbagħad nispiċċaw il-bogħod minn xulxin, għaliex ma nitrakkawx, ma nersqux u ma nitabbewx bil-piżijiet tal-oħrajn. Għax dik problema tiegħu, dik mhux problema tiegħi, u dawk mhux huma telqu minn hemmhekk mela allura għalfejn jiġu hawnhekk. U kulħadd jipprova jfarfar. Ġesu ma farfarx is-salib. Ħadnu miegħu u ried illi jissalla fuqu. U xmun ma baqax jitabba bis-salib għax bil-fors, imma ried illi jġorru mill-qalb. U saret bidla fih. Jalla aħna wkoll ħuti, meta s-salib tal-ħajja u s-salib tal-ħajja jabbuna, ejjew aħna illi nifhmu li dak mhux is-salib tagħna, dak is-salib ta' kulħadd. U kieku kulħadd jaraf li s-salib tal-oħrajn huwa s-salib tagħhom, kieku s-salib ta' kulħadd jaħfief, mhux għax id-tbatija tonqos, imma l-imħabba u l-għaqda ta' bejnietna tiżdied, u allura x'differenza meta inti qed terfa' s-salib b'xi ħadd li jħobbok miexi miegħek it-triq kollha. Dan hu Ġesu li refa' għalina biex jimxi magħna it-triq kollha. Irridu nimxu miegħu it-triq kollha maħutna